Evarist Bartolo bi kliemu stess jammetti l-falliment tal-Gvern fl-edukazzjoni, igiddeb li l-MUT u jipprova jxejjen il-preokkupazzjonijiet reali tal-edukaturi. Hekk kif tal-jemilu l-MUT tkellmet dwar kollass imminenti fis-sistema edukattiva, il-Ministru prova jagħti l-impressjoni li dan ukollu kjas fil-vojt. L-MUT tkellmet dwar kollass fl-edukazzjoni dil-ġimgħa. Fimma jiena l-kollass u l-aħħar tad-dinja u terremoti. L-MUT kienet stqarret dan wara serje ta' inċidenti fl-iskejjel fosthom żieda fl-abbuż fuq edukaturi, iffullar fil-klassijiet u nuqqas serju ta' spazju fl-iskejjel, nuqqas ta' riżorsi materjali u nuqqas ta' għalliema. NetNews staqsar il-Ministru tal-Edukazzjoni dwar kif jista' jaċċetta li f'dak li suppost huwa l-aqwa żmien li l-istudenti tagħna qed jitpoġġew f'containers minflok fi klassijiet. Daqu ilhom snin issa, ġifieri da m'għandix qed nitkellmu fuq xi ħaġa li ġejja jew xi ħaġa li qed inwedu. Hemm fejn il-mod ta' kif solvejna temporanjament il-problema tal-ispazju kienet b'dawn il-prefabricated classes. Skont rapporti li deru fil-medja, il-Gvern ser ikompli b'dawn il-miżuri li sissa m'għadhomx temporani u jżidhom f'aktar skejjel madwar Malta. Dan qed jiġri kif qal il-Ministru stess sforzi żieda drastika fil-popolazzjoni, żieda li kienet fil-pjan tal-Gvern, iżda li l-istess Gvern naqas li ħejja għaliha f'diversi setturi, fosthom fil-housing, fis-saħħa u fl-edukazzjoni. Magħhom ġabu tfal. Ma dak kien il-pjan tal-Gvern, ġifieri il-Gvern pjana li jġib in-nies, pjana li jġib il-barranin, u ma pjanax għall-edukazzjoni? Ma sa ifhimha li f'daqqa waħda naħsbu li tista' tagħmel l-affarijiet hekk. Pjan, bi pjan. Bi pjan, fis-sena bi pjan. Staqsejna wkoll il-Ministru dwar dak li qal il-President tal-MUT Marco Bonnici rigward il-fatt li għad kbir ta' edukaturi qed ikunu ansjużi u beżana fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Ir-reazzjoni tal-Ministru kienet din. Rejjex waħda din. Il-Ministru prova jxejjen il-preokkupazzjoni tal-edukaturi li ta' kuljum qed ikollhom jaffaċċjaw sitwazzjonijiet xejn faċli fl-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi. Meta mbagħad ikkwotajna l-istatistika li ħarġet l-MUT ftit tax-xhur ilu u li qalet li 9 minn kull 10 edukaturi ġew abbużati b'xi mod fl-aħħar sentejn fuq il-post tax-xogħol tagħhom, il-Ministru ipprova jgiddeb din l-istatistika. Ma naħsibx li ufer li tajtek għaliex minn l-MUT stess ħarġu statistika li 9 minn kull 10. Ngħidlek semmi kollox barra l-istatistika. Minkejja dak kollu li smajna bih fil-medja u dak li qed jiġri fil-klassijiet u minkejja n-nuqqasijiet ta' motivazzjoni u l-inkwiet ta' ħafna edukaturi, il-Ministru jibqa' jipprova jagħti l-impressjoni li kollox għaddej sew. Intant fl-istqarrija maħruġa mill-kellim tal-Edukazzjoni Clyde Puli, il-Partit Nazzjonalista qal li s-settur edukattiv jinsab fi kriżi minħabba Gvern bla pjan. Dan hu evidenti anke mill-miżuri li kellu jieħu l-Gvern biex joħloq klassijiet temporani. L-istqarrija tgħid li flok jgħedded bil-pensjonijiet, il-Gvern għandu jara li minnu fih ifassal pjan konkret kif se jindirizza d-diffikultajiet tal-għalliema. Il-Gvern għandu wkoll jieħu bis-serjetà il-bini ta' skejjel ġodda fl-aħjar interess tal-edukaturi u tal-istudenti.